Fl-imġar il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat tkellem dwar kif l-aħħar ġimgħa komplet turi differenza fil-mod ta' kif inħarsu fuq l-aktar kwistjonijiet li jolqtu n-nies direttament. Huwa semma s-sodisfazzjoni li kellu hekk kif sar pass kruċjali biex Malta jkollna finanzjament ta' 50 miljun euro li permezz tiegħu ħajkun hawn 500 appartament ġdid ta' housing soċjali. Għalli dan huwa wieħed mill-akbar investimenti li qatt saru fil-housing soċjali minn kwalunkwe gvern u f'dan l-aħħar kwarta seklu. M'hemmx soluzzjoni waħda, punt wieħed, imma huwa qasam fejn trid toħloq bilanċ. U l-ewwel punt li minnu rridu nitilqu dejjem huwa illi 80% tal-familji Maltin u Għawċin huma sidin ta' darhom. U huma nies, huma familji illi jagħmlu s-sagrifiċċji, qegħdin jagħmlu s-sagrifiċċju bħalissa. U qal li l-Gvern se jkompli joffri għajnuniet permezz tal-iskema tal-First Time Buyers u fakkar kif illum il-ġurnata is-sussidju 4 darbit aktar mis-sussidju illi kien jingħata qabel l-2013. It-tielet qasam li tkellem dwaru l-Prim Ministru huwa l-housing affordabli li permezz ta' ċertu skemi dawk il-persuni li jixtiequ jixtru ma jistawx tajnhom ftit biex ikunu kapaċi jagħmlu dan il-pass. Inti tgħin pereżempju lil persuni li għandhom iktar minn 40 sena illi jidħlu sabiex ikunu jistgħu jieħdu loan mal-bank. U rridu noqogħdu attenti tgħidu li għaliex rridu noqogħdu attenti. Għaliex ma rridux iwasslu l-messaġġ imbagħad fil-waqt li inti tgħin il dak li jkun, illi dak li jkun jidħol għal peace illi ma jiflaħx. Minn dan is-settur wassalna għar-raba' settur, is-settur tal-housing soċjali. Irridu nkunu ċari ħafna u jien dil-ġimgħa tkellim ċar ħafna u llum nirrid nerġa' nitkellem ċar ħafna fuq hekk. L-ewwel nett. Jien ma nistax nibgħat messaġġ u sinjal illi b'xi mod jew ieħor il-Gvern ħajaqbad dal-500 post flimkien ma' 800 oħra li għandna bħalissa li qegħdin diġà bdejna nibnuhom, jiġifieri 1300. Illi daħħa naqbdu inti trid post ħaħu wieħed ħodd ċavetta. Għal darb'oħra rrikonoxxa li f'pajjiżna hawn il-faqar u sostna li r-ruħ soċjali tal-Gvern tin biex verament ingħata għajnuna xierqa lil min verament għandu bżonn. Le, irridu nkunu ċari illi l-housing soċjali qiegħed għal min veru għandu bżonn u mhux qiegħed hemmhekk biex wieħed joqgħod jqassam l-ewwel hemm biex tifranka lira. Biex tifranka lira ma tistax tifranka minn fuq dar it-taxpayer jiddispjaċini. Dawk il-flus qegħdin hemmhekk għal min għandu bżonn. In-nota li punt ieħor importanti ħafna huwa dak li ma jinħolqux ghettos soċjali ġodda. Fakkar kif dawn il-500 post se jkunu mferxin fi 12 lokalità biex jgħinu titħaffef l-integrazzjoni mal-kumplament tas-soċjetà u ma tinżerax iż-żerrija għal problemi fil-futur. Il-Prim Ministru għamilha ċara wkoll li trid tidħol mentalità ġdida li permezz tagħha loti taċ-ċavetta għall kirja ħad tkun biss il-bidu tal-proċess u mhux it-tmiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.